Parti mill-prosekutur kien Sandro, dak il-kummedjant li ħobb jidher fuq it-television. Sandro dak tal-Police Union. Għandi stajri. Kummedja ħafna sa. Jaġobni, ma nafx, għandi, ma nafx ta' ġifiri. Showman, xaħat bla sustanza li jagħmel ħafna show. Imma dak kien wieħed minn u waqt il-każ niftakar kien tela Antwan Kassar u beda jixet Antwan Kassar. U l-maġistrat għaltlu għajdli minn inti speċi, għax qabel tixet trid tibda tixet u tajt il-passat insomma dal-affarijiet tiegħek. U beda jgħid għandi MA, PhD, bla bla bla, u tipo beda jgħid il-listi tiegħu kollha tiegħu ta' ċertifikat li titgħamelek bil-fors speċi. U da Sandro tipo beda jgħidlu tipo billi speċi. U jien biss tatlu inti kemm int kisa ħsibi ħadoqgħod serjek speċi. U qabel sekku maġistrat, dat jgħidli kisa speċi. Għajdlu sorry, tipo, all right, sorry, Sandro. Ma vera baħnan dat tiferek, vera ma insomma jdejjaq li għajni. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l-daw kolla li diġa għedin fuq il-Patreon tagħna minnarkom da xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu b'xi mod valuri u wasiewi f'ħajjitkom, inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/John Mallia, tagħtu l-kontribut tagħkom min-naħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin b'gas mat-tagħna.